Raġel li beda jagħmilha ta' parker f'parkeġġ pubbliku fil-Belt ġie immultat 500 euro wara l-instab ħati li beda jopera bla liċenzja waqt li jdejjaq bosta sewwieqa billi jitlobhom il-flus. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud ordnat lir-raġel biex ma jersaqx lejn dan il-parkeġġ għal 6 xhur u issietu li jekk jinqabad fiż-żona jista' jeħel sentenz ta' ħabs. Fis-stqarrija Transport Malta qalet li l-Parker mhux biss kien qed jiffastidja lis-sewwieqa iżda naqas jagħti widhen lill-uffiċjali tagħha biex jieqaf jagħmilha ta' parker. Kien għalhekk li l-awtorità fetħet 3 kawżi kontrih. Bl-aħħar waħda tibgħat messaġġ qawwi favur il-ħidma tal-infurzar tal-awtorità u tal-pulizija biex ma jkunx hemm abbużi f'parkeġġi pubbliċi. One News tkellem ma' Senior Manager ta' Transport Malta, Vince Mikallef Pulem, li spjegalna kif dan kien l-ewwel każ li fih persuna li ippożat ta' parker bla liċenzja ġiet immultata dan l-ammont. Spjega li Transport Malta se tkun qed tiftaħ żewġ kawżi oħra fil-qorti b'rabta ma' abbużi f'parkeġġi pubbliċi oħra madwar Malta. Saħaq li s-sewwieqa m'għandhom ebda obbligu li jħallsu lil parker f'parkeġġi pubbliċi. Biex nagħmluha ċara, il-parkeġġi pubbliċi illi tuħossib Transport Malta kollha għandhom tabella li turi illi dak huwa parkeġġ pubbliku u li bniedem għandu l-għażla illi jista' jagħti xi tips però mhux obbligat illi jħallas. Jiġifieri hemmhekk bniedem jinduna illi dak huwa parkeġġ pubbliku illi fih jista' jagħti tip però jista' jagħżel illi ma jagħtix u mhuwiex obbligat. Għalli il-pubbliku jista' jirrapporta kull xorta ta' abbuż li jsir fil-parkeġġi. In-nies faċilment jistgħu jirrapportaw kwalunkwe abbuż li jista' jsir ġo car park pubbliku billi iċemplu n-numru tat-telefon illi ikun ċar fuq dawk it-tabelli li għandni kif semmejtlek li huwa 8007-2393 u jkun jistgħu jgħaddu r-rapport tagħhom lil Transport Malta. U nassugurawkom illi Transport Malta dejjem tieħu azzjoni fejn ikun hemm lok ta' abbuż f'dawn il-parkeġġi. Is-Sur Mikallef Pulet hemm jgħid li l-awtorità tieħu dawn ir-rapporti b'serjetà u twettaq l-investigazzjonijiet tagħha skont il-każ. F'każ li jkun hemm abbuż, Transport Malta tinvestiga dak l-abbuż biex tivverifika l-fatti kif ikunu ġraw u jekk tara li jkun naqas il-car park attendant tieħu l-azzjoni li tkun meħtieġa skont il-każ li jkun inqala. Ġifieri ġieli tieħu azzjonijiet dixxiplinarji interni fejn jew tissuspendi l-liċenzja għal perjodu ta' żmien jew f'każijiet li jkunu iktar forsi gravi ġieli wkoll tittieħed azzjoni l-qorti bħal madna kif rajna f'dan l-aħħar każ li kellna dan l-aħħar.